Tissokta il-pressjoni fuq is-sistema tas-saħħa ta' pajjiżna kawża tal-imxija insistenti tal-COVID-19 bl-ewwel 7 tiem tax-xahar ta' Diċembru jaraw żieda ta' 786 każ. Dan wara li l-Ministeru tas-Saħħa ħabbar li fl-aħħar 24 siegħa fil-Gżejjer Maltin ġew irreġistrati 139 każ ġdid ta' COVID-19 bil-każi attivi żdiedu għal 2011. Minn Marzu s'issa, preċiżament 9 xhur minn mindu l-pandemija feġġet fi xtutna, it-total ta' każi pożittivi ta' coronavirus telgħu għal 10,876 bejn il-ħadd u tnejn fiequ 101 sabiex it-total ta' persuni mfejqa żied għal 8,497. Intant, mis-97 każ imħabbar tul il-jum tal-ħadd, 26 persuna kienu qraba ta' oħrajn li kienu ttestjaw pożittiv, 4 każi ħadu l-virus minn fuq il-post tax-xogħol u 5 każi li kellhom kuntatt dirett ma' persuni pożittivi. Dan ifisser illi 62 mill-każi mħabbra ma kellhomx idea minn fejn jew mingħand min setgħu ġew infettati. Dan fil-waqt illi l-vittmi ta' COVID-19 f'pajjiżna telgħu għal 155 wara illi fl-aħħar 24 siegħa tilfu ħajjithom 4 persuni. Sabiex bekk f'temp ta' ġimgħa mill-bidu tax-xahar tilfu ħajjithom 18 il-persuna kawża ta' dan il-virus erriedi. L-aħħar vittmi kienu 3 irġiel u mara. Fl-ewwel każ raġel ta' 76 sena li kien ikkonfermat pożittiv għal COVID fl-4 ta' Ottubru tilef ħajtu il-ġimgħa fl-4 ta' Diċembru fl-Isptar Mater Dei. Fit-tieni każ mara ta' 83 sena ttestjat pożittiv għal virus fit-19 ta' Novembru u tilfet ħajjitha tul il-jum tal-ħadd fl-Isptar Mater Dei. Fit-tielet każ raġel ta' 76 sena li ttestja pożittiv għal virus fil-21 ta' Novembru u miet it-tnejn filgħodu fl-Isptar Mater Dei. Fil-waqt li fir-raba' każ anzjan ta' 83 sena li kien ittestjat pożittiv fit-28 ta' Novembru tilef ħajtu it-tnejn filgħodu wkoll fl-Isptar Mater Dei. U kif ninsabu ftit jiem biss il-bot mill-festi tal-miliet, festi li jaqdu l-ħbieb u l-familji Maltin u Għawċin. Bosta esperti mediċi, inkluż is-Suprintendent tas-Saħħa Pubblika Xarmen Gawċi, qed jappellaw sabiex din is-sena nieħdu ħsieb aktar tagħna nfusna u lil ta' madwarna, il-bot minn normalità illi aħna mdorrijin għaliha. Baqalna ftit żmien ieħor li rridu nibqgħu nieħdu ħsieb tagħna nfusna u dawk ta' madwarna, nibqgħu nużaw il-mezzi ta' prevenzjoni u l-mitigation measures. Nifhem li ġej żmien li mhuwiex daqshekk faċli li nqattaw miliet differenti minn miliedijiet li kellna fi żmien ta' qabel. Realtà differenti għaż-żmien ta' qabel qed jgħixuha s-sidien ta' diversi barijiet illi wara li kellhom jalqu n-negozji tagħhom fil-festi lokali tul is-sajf kawża tal-imxija tat-tieni mewġa tal-pandemija issa kellhom isakru l-bibien tagħhom anke tul il-festi tal-miliet. Dan wassal sabiex numru ta' sidien ta' dawn l-istabbilimenti u mhux biss illi tkellmu ma' Net News saħqu illi s-sitwazzjoni preżenti waslithom f'salib toroq f'xifer ta' falliment u insistow illi f'dan il-perjodu diskors ta' kuraġġ ċertament mhuwiex biżżejjed.